Is-Sindku Laburista ta' Ħażabbar spiċċa jgħid li r-residenti ma japprezzawx biżżejjed ix-xogħol tiegħu filwaqt li l-akbar raġuni tal-problema tal-iskart f'Ħażabbar hija minħabba li r-residenti Żabbarin iridu jagħmlu li jridu. Jorge Grek saħaq dan f'intervista mal-ġurnal Malta Today fejn fost l-oħrajn is-Sindku Laburista ta' Ħażabbar tkellem dwar l-isfidi min-naħa tal-awtoritajiet. Għalkemm imbagħad stqarr li l-awtoritajiet konċernati mat-tindif u l-ġbir tal-iskart qed jaħdmu qatih u li l-problema ġejja minħabba li r-residenti jridu jagħmlu kollox bil-kumdità tagħhom. Il-problema qiegħda wkoll għand ir-residenti. L-ammont ta' residenti li jridu jarmu kollox bil-kumdità tagħhom x'kien iridu huma u fejn iridu huma. Dan il-kumment ġab barax ta' kritika mir-residenti li tkellmu b'mod apert dwar kif l-awtoritajiet mhux talli ma waslux għal soluzzjoni kif qal is-Sindku tal-Labor iżda talli qed jonqsu għaliex hemm bżonn ħafna aktar infurzar u tindif in ġenerali. B'Sindku Laburista li aktar moħħu kif ser jiddefendi l-interessi tal-istess awtoritajiet governattivi milli tar-residenti Żabbarin. Intant bosta tkellmu ma' dan l-istazzjon fuq il-problema ta' skart li dejjem qed tolli rasa f'Ħażabbar kemm minħabba l-ammont ta' barranin li qed jgħixu fil-lokalità, kemm minħabba nuqqas ta' nfurzar min-naħa tal-awtoritajiet u kif ukoll nuqqasijiet fit-tindif u ġbir adekwat. Iżda għas-Sindku tal-Labor waħda mill-problemi li bħalla lokalità skont is-Sindku għadhom lura fiha surrealment hija li r-residenti ma japprezzawx ix-xogħol li jsir. Problemi jkun hawn il-ħin kollu. Kemm forsi japprezzaw in-nies tax-xogħlijiet li nkunu qegħdin nagħmlu naħseb illi għadna ftit żgħira lura. Matthew Polidano għal Net News.